Id-deputati fil-grupp parlamentari Nazzjonalista jinsabu maqsuma dwar l-emil tal-eks-kap Nazzjonalista Simon Busuttil fil-konfront tal-Qorti u l-kundanna illi ngħatatlu l-ġimgħa l-oħra f'kawż oħra li reġa' tilef. Il-Qorti Kriminali preseduta mill-imħallef Giovanni Grixti qalet illi t-talba ta' Busuttil għall-inkjesta inġenere ma setgħetx tintlaqa' hekk kif l-argumenti tiegħu u tal-avukat tiegħu Jason Azzopardi kienu jikkwalifikaw bħala spekulazzjoni. B'reazzjoni Busuttil ħada qatta bla ħabel kontra l-ġudikatura u qal li deċiżjoni tal-qorti indipendenti kienet inaċċettabbli u li ma titwemminx. L-għada li għadda dan il-kumment, il-Kap Nazzjonalista Adrian Delia qal bl-aktar mod kategoriku illi huwa importanti li nirrikonoxxu dak li tajt il-qorti u li f'din is-sentenza il-qorti tkellmet sew. Tajjeb illi nirrikonoxxu meta qrati jgħidu dak li jgħidu illi l-qorti tkellmet sew. Mistoqsi dwar l-aġir ta' Simon Busuttil quddiem il-Parlament, id-deputat Hermes Gavone, wieħed mill-ftit deputati li appoġġjaw lil Delia, sostna li l-qorti hija suprema. Għalli jen acceptable Simon, taqbel miegħu ġifieri l-qorti inaċċettabbli ta' Malta. Jiena dejjem nemmen illi l-qorti hija suprema fil-liġi. Din ma kienx l-ewwel darba li Schiavone xejjen l-argument ta' Busuttil. F'Ottubru li għadda mela ċara li meta Simon Busuttil baqa' jgħid li Grant qiegħed tal-Prim Ministru, Busuttil ma kienx qed jitkellem f'isem il-Partit Nazzjonalista. Il-kap tal-Midja tal-Partit Nazzjonalista Pier Portelli u d-deputat Frederick Azzopardi wkoll ma qablux mal-aġir ta' Busuttil. Jattakka l-qorti. Jiena fis-santi affarijiet mhux diġà għamela. Viżibilment skomdi deputati mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil ħarbu milli jwieġbu l-mistoqsijiet tal-ġurnalist ta' One News. X'għandi għamel sa ġi kuntat mill-qorti Simon Busuttil? X'għandi għamel Simon Busuttil sa ġi kuntat mill-qorti, onorevoli? Onorevoli, x'għandi għamel Simon Busuttil wara li ġi kuntat mill-qorti? X'għandi għamel? Għandi bqa' jattakka l-qorti Simon Busuttil? U ġibni onorevoli. X'għandi għamel Simon Busuttil? Reazzjonijiet li kollha jiġdu l-firda fil-grupp parlamentari Nazzjonalista li jinsab maqsum dwar it-tmexxija ta' Adrian Delia fit-tmun tal-Partit. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.